Jiena Ryan Falzon kiri li nikteb minn ta' età relattivament żgħira. Meta kelli madwar 18 kont tiffukajt fuq l-arti viżiva sena 2022 fajt moħħiem u pubblikajt l-ewwel romanz tiegħi sajt. Jiena Loren Vella, jiena kittiba, nikteb romanzi, stejjer osra, essays, nitraduċi wkoll. Jiena Manuel Mifsud, kien żmien meta jekk tkun is-sixth form u tkun tikteb x'aktarx li kien ikollok suċċess akbar fil-ħajja amoruża. Kien hemm min qalli illi kien minn snin kompli u komplejt nikteb. Jiena Claire Topardi, minn dejjem kont inħobb il-lingwi, l-unika mod li nista' nesprimi li l-nifsi biha xi mod il-kelma toħroġ ħafna iktar b'saħħitha, ħafna ħjar. L-udjenza kienet minn dejjem żgħira, din hija xi ħaġa li l-kittib Malti ma jistax ineħħiha minn rasu. Jiena qiegħed nikteb b'lingwa li ma jaf ħadd li fil-poplu tiegħi hija kkalpestata l-ħin kollu anke minn nies tagħha stess. Fl-istess waqt hija l-lingwa tiegħi. Naħseb u noħlom nil-latika u nirraġuna bil-Malti. Hija sfida wkoll nġranka fil-lingwaġġ akademiku li nartikola li nifsi bil-Malti. Dejjem għallimt il-Malti u l-letteratura Maltija u nixtieq li ngħaddi lit-tfal, liż-żgħażagħ u anke lil sħabi ikun bil-lingwa tiegħi, bil-lingwa tagħna. Purament bl-għajnuna tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb illi wieħed seta' jkollu dan il-faċilità li jilħaq pubblikaturi barranin, jilħaq swieq barranin u jidħol fihom. Iktar ma bdejt niżviluppa il-ħiliet tiegħi bħala kittieb, iktar bdejt nara il-kitba fid-dimensjonijiet kollha tagħha ikbar mill-individwu, ikbar mill-lokal, lingwa universali fil-verità. Ovvjament huwa sabiħ li tara ċertu interess u naħseb meta għandek dik il-perspettiva barranija li qiegħda tħares il-ġewwa blenti ta' xi ħadd li qed jgħix hawnhekk u qed joffri l-esperjenza. Nemmen li hemmhekk kien sodisfazzjon. Traduzzjoni waħedha mingħajr l-interess ta' pubblikatur mhix biżżejjed. Jinbidel ħafna jew ftit mill-kontenut bil-fors, imma l-iktar ħaġa li nħoss huwa li jinbidlu l-qarrejja. Tinbidel il għaliex il-qarrej huwa parteċipi miegħek fil-kitba ta' ktieb. U allura jekk inti għandek qarrej li ġej minn kultura li hija differenti minn tiegħek se jħares lejn xogħolok b'mod totalment differenti. Irid ikun hemm għarfien mill-lat tal-kittieb qabel jaċċetta li dik id-dar tal-pubblikazzjoni hija tajba li ħajjieħdu ħsiebu li ħajjippromovuh li ħajkun hemm distribuzzjoni tajba imma wkoll li id-dar tal-pubblikazzjoni temmen fl-istess affarijiet li nemmen jien. X'jinbidel affarijiet li forsi ma jagħmlux sens fil-kultura tagħhom. Ħadd igwadanja jnaf nuances ġodda, tigwadanja tessut kważi ġdid, ħadd igwadanja rimi ġodda. Ma tantx ninkwieta jiena ħanajdu jekk naf li jgħid f'idejn tajba il-ktib tiegħi. Ma ninkwetax. Jiena x'nixtieq u x'noħlom li jiġri huwa illi jkollna l xi ħadd illi beda jikteb hawn f'dik tikka imma l-kodba tiegħu qegħdin jinstemaw qegħdin jagħmluha anke fuq pjattaforma ħafna ikbar minn dak illi l-ħaqtien u laħaq ħadd ieħor. Ngħidlek x'inhi l-ikbar ħolma tiegħi illi xi darba jew nkun taħt ir-ramela u x'inhi imma jkollu id-dnejja b'xi mod għadhom jisimgħu. Jew inkun f'xi dinja oħra u nisma' li t-tip tagħna għamel suċċessi kbar internazzjonali.